Insemmilkom Mirjam Kassar bir-riżorsi tiegħi tal-Malti, il-paġna fi għandkom issibu iktar informazzjoni, il-paġna fuq Facebook jisimha Reading Tools Malta, Mirjam Kassar Reading Tools Malta, u llum ħantikom ftit ideat fuq kliem li ssibu fil-paġna tal-Ittra D. Dil-paġna semmejta ara ġejja ix-xemx għalik, kull suġġett għandu il-kliem għalih. U 7 kelmiet li ħadd mill-paġna tal-Ittra D huma dudu darsa dar, dinja del drab domna. Għaliex kull suġġett għandu l-kliem għalih? Għaliex dawn is-sentenzi nistgħu niftħuhom kull sentenza li għandna hawnhekk nistgħu niftħuha f'suġġett. Pereżempju l-ewwel waħda id-dudu tal-ħarir iħobb jiekol il-weraq taċ-ċawsli. U għandna is-suġġett id-dudu tal-ħarir, għandna nistgħu naqbdu mas-siġar, tipi differenti ta' siġar, etc. It-tieni sentenza id-darsa tal-għaqad l-aħħar waħda li tisponta fil-ħanek. Is-suġġett huwa d-darsa, il-ħanek, il-ħalq, xeb iktar fil-ħalq, etc. It-tielet sentenza fl-ambjent Malti mhux diffiċli ssib dar mibnija mill-ġibel tal-Franka. L-ambjent Malti, id-djar li nsibu mhix xi huma mibnija xikun hemm iktar fit-triq barra d-djar, etc. Sentenza oħra fin-natura id-dawrin tad-dinja madwar ix-xemx tippermetti li naraw kull forma ta' dell. Mela hawnhekk qed nitkellmu fuq id-dinja, fuq id-dell, ġifieri id-dlam, id-dawl, dan id-dell x'ikun meta naraw l-iktar meta ma narawx, etc. L-aħħar sentenza drab fin ir-rakmat u xi domna b'ħaġar prezzjuż huma komuni fl-ilbies tan-nobli. Hawnhekk għandna l-ilbies tan-nobli u kif ikunu imżejnin, x'intuża, fejn nistgħu naraw dawn il-ħwejjeġ, mużewijiet ta' dal-ħwejjeġ, etc. It-tama li ħadtu xi idea li tsibuha utli u li tużawha kemm biex titħattu u anki jekk tridu ssibu kliem illum ngħidu brainstorming, ġifieri naqbdu ma' suġġett ngħidu dak kollu li nafu fuq u biex aħna mbagħad nużawh kemm fit-taħdit u kemm anki jekk irridu nikdbu. Grazzi.